Misteri tad-dawl, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles għenna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern kull ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru Sidna Ġesu Kristu beda jxandar l-Evanġelju u jsejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern kull ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern ħu l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru Sidna Ġesu Kristu jwaqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana Omm tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turfnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela Avukata tagħna tawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jistgħu inna dak li wedna Kristu, skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-irwieħ tal-Purkatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom jistruħuma fil-paċi Amen. Litanija tal-Madonna mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb tagħna, Missier Eternalla ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja ħenna lina, Spiritu Santu Alla ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed ħenna lina, Imqazza Marija itlob għalina, Imqazza Omm Alla itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet itlob għalina, Omm ta' Kristu itlob għalina, Omm il-Knisja itlob għalina, Omm tal-Grazzja t'Alla itlob għalina, Omm li żjed safja itlob għalina, Omm li żjed nadifa itlob għalina, Omm u xebba itlob għalina,
bla teba, itlob għalina, li tistħuq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħuq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisna minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek bil-ħajja l-mewt u l-qawmin tiegħu għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għatina nitolbuk li aħna li naħsbu fil-misteri tar-Rużarju Mqaddes tal-Verġini Marija nimxu fuq kull ma fihom u naqalgħu kull ma jwedu bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.